L-isport huwa parti kbira minn ħajti u inħoss li għandu jkun importanti għal kull saħħa ta' daqsi. Neo Darmanin u l-istudent li ġar il-fjamma tal-lob fisem il-Kulleġġ della Sal fit-tnedija tat-tieni edizzjoni tal-Malta School Games. Fl-ewwel edizzjoni il-Kulleġġ della Sal rebaħ il-kompetizzjoni STEAM Treasure Hunt kif spjega l-kap ta' Senior School ta' della Sal Norbert Zara. Din l-iskola għandha tradizzjoni twila ħafna u pedigri qawwija fil-sport. Ġifieri aħna nikkompetu kull sena fil-oqsma differenti mill-atletika, l-handball. Allura kien unura lina li ntażilna biex nillonċaw il-Malta School Games. Fit-tieni edizzjoni aktar minn 4,500 student minn 127 skola f'Malta u Għawdex se jipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni sportiva sabiex fost oħrajn jissaħħaħ is-sens ta' komunità bejn l-iskejjel. L-istudenti li se jipparteċipaw f'din l-edizzjoni ta' din is-sena ġejjin minn skejjel primarji, medju u sekondarji kollha. Id-Direttur Ġenerali tal-Kurrikulu fil-Ministeru tal-Edukazzjoni, Jude Zamit, qal li fil-logħob ta' din is-sena se jkun hemm 14 disċiplina sportiva. Il-logħob se jsir bejn il-5 u l-14 ta' Mejju. F'dit-tieni edizzjoni qed naraw partiċipazzjoni diġà akbar milli kellna mis-sena l-oħra u dak huwa l-iskop tagħna li aħna permezz tal-isport inkomplu naqdu l-istudenti u l-iskejjel aktar flimkien. Din is-sena se jiġu introdotti għall-ewwel darba żewġ Malta School Game Shields, waħda l-iskejl primarji u oħra l-iskejl medji. L-istudenti se jirċievu wkoll għotja kommemorattiva tal-Malta School Games. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li l-Malta School Games twaqfu bil-ħsieb li l-istudenti jitrawmu minn età bikrija fl-attività fiżika u l-isport. Żied li din l-inizjattiva timxi id fit mal-Istrateġija Nazzjonali tal-Edukazzjoni biex fost oħrajn tippromuovi l-inklużjoni, il-ħidma f'tim u l-iżvilupp kontinwu. Jirrikonoxxa l-isforzi kollettivi ta' diversi assoċjazzjoni sportivi, federazzjonijiet u skejjel li qed jaħdmu pon wieħed għal ġid komuni.